Aktar minn 240 panella kienu installati fuq il-bjut tal-appartamenti tal-Housing Estate f'Taċċawla f'Għawdex. Panelli li se jiġġeneraw xejn inqas minn 104,000 unit tal-elettriku fis-sena, ekwivalenti għal konsum annwali medju ta' 28 familja. Dan il-proġett se jikkontribwixxi bisħieħ għal viżjoni ta' Eko Għawdex. Id-direttur Anthony Zammit spjega kif dan il-proġett iżewweġ il-kunċett ta' sostenibilità ambjentali ma' dak ta' sostenibilità soċjali. Fisser kif dal-proġett se jwassal teknoloġija ta' enerġija alternattiva mhux biss fil-binjiet tal-gvern u fid-djar privati, iżda anke fejn il-gvern huwa sit ta' proprjetà residenzjali li tintuża għal social housing. Il-ġimgħa filgħodu il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo żar il-Housing Estate. Tenna li dan il-proġett se jservi bħala mezz edukazzjoni dwar użu bil-għaqal tal-enerġija. Dan juri il-viżjoni ta' dan il-gvern għal rigward il-kunċett ta' Eko Għawdex. Kunċett ta' Eko Għawdex li wara kollox huwa konformi mal-politika ta' dan il-gvern illi sas-sena 2020 10% tal-elettriku li niġġeneraw iridu jkunu jew mix-xemx jew mill-wind farms. Dan il-proġett juża sistema ta' microinverter li jikkontrolla kull panella b'mod individwali. Metodu li jassigura li meta jkun hemm xi ħsara f'xi panella ma tiġix affettwata s-sistema kollha. Il-Ministru Anton Refalo fakkar fil-weda tal-Gvern li jtejjeb u jolli l-livell tal-għajxin ta' residenti li jgħixu fil-Housing Estates. Dan il-proġett allura huwa biss ħolqa minn katina sħiħa ta' proġetti li għandhom lan li jissodisfaw il-kriterji ta' sostenibilità ambjentali.